Nemmnu li għandu jkun hemm studju dwar ir-reklamazzjoni tal-art u rridu nħarsu lejn proġetti simili b'mod miftuħ. Hekk qalet l-Assoċjazzjoni tal-iżvillupaturi Maltin waqt laqa mal-Mexxej Laburista Joseph Muscat b'reazzjoni għal proposta ta' gvern ġdid li jiġi kkunsidrat ir-reklamazzjoni tal-art. Min-naħa tiegħu Joseph Muscat qal li żvilupp fil-qasam tal-kostruzzjoni ma jfissirx bini ġdid, iżda anke riġenerazzjoni ta' bini li diġà jeżisti u idejat innovattivi bħal reklamazzjoni tal-art. Joseph Muscat irrefera studju li sar mill-MEPA 3 snin ilu. Studju li konkluda li ma jagħmilx sens ekonomiku li ssir reklamazzjoni tal-art. Il-Mexxej Laburista qal li l-MEPA mhijiex l-entità li għandha l-kompetenza li tiddeċiedi dwar dan, għaliex din suppost tiddeċiedi dwar kwistjonijiet strettament ta' żvilupp u ambjent. U għalhekk jeħtieġ li jsir studju ieħor. L-Assoċjazzjoni tal-iżvillupaturi fakret kif l-istatistika turi kif il-qasam tal-kostruzzjoni hija dejjem jimpjega nqas nies waqt li ppreżentat serje ta' proposti u talbet lill-Partit Laburista biex jikkunsidrhom bħala ideat potenzjali fil-programm elettorali. Joseph Muscat semma wkoll ir-reġim fiskali li bih jopera s-suq tal-kostruzzjoni fejn il-gvern qed jintaxxa profitti li ma jseħħux meta tinbih il-proprjetà u qal li jittama li din is-sitwazzjoni tiġi riveduta qabel ma jkun hawn gvern ġdid. Semma wkoll il-problemi bil-Permanent Residence Scheme li ma problemi ma ġewx solvuti b'mod sodisfaċenti.